Kemm darba b'sajt immur ħarsa ta' għajnejk, issa ħalili ta' stajt nistrih u żballejt. U ma ninsa qatt intentni jinqum lilek jien naf kull ma jien illum. Int kont dejjem hemm fit-tajjeb u l-ħażin, int l-isbaħ rigal li tani d-destin. Kemm drabi provajt ma nibsax jien il-ġejjin, b'imħobbtek inti stajt tagħmilni dak li jien